Il-Malti jgħid li l-ġurnata minn filgħodu torik. Il-Partit Laburista applika din l-espressjoni għad-diskors tal-kap nazzjonalista Simon Busuttil wara li ġiet approvata emenda fl-istatut biex ikollu żewġ viċi kapijiet. Simon Busuttil tama ta' tant bidla fil-Partit Nazzjonalista wassal messaġġ ċar u għall-partit li għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox. Il-Partit Laburista stqarb dispjaċir li d-diskors ta' Simon Busuttil juri li se jkun qed jimxi politika tal-uċuħ li huwa wellet flimkien mal-predeċessur tiegħu u qed jinsa l-bqija tal-poplu. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Tony Abela stqar ma' News li baqa' skantat mal-aħbar li l-Partit Nazzjonalista se jkollu żewġ viċi kapijiet. Il-Partit Nazzjonalista stess tant kien jikkritika żewġ irwoli li llum il-ġurnata lest jadotta b'mod urġenti. Iżmin wera li l-Partit Laburista kien l-aktar wieħed progressiv, dak li dejjem żamm l-interess tal-poplu f'moħħu u dak li juża r-riżorsi tiegħu bl-aħjar mod. Din illum għamlettija Simon Busuttil stess hija sodisfazzjon għaliex meta niftakar kemm konna kritikati inġustament biex ngħidlek dwar żewġ karigi illum qegħdin naraw li l-Partit Nazzjonalista jadotta l-istess mudell. Fehmu li kienu żbaljati. Tony Abela fakkar li minkejja li l-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta l-ħatra ta' żewġ viċi kapijiet bħala xi soluzzjoni maġika, il-problemi fl-oppożizzjoni mhux se jissolvew billi jimxu fuq il-passi ta' tim rebbieħ. Min jitlef elezzjoni l-ewwel istint ikun li jipprova joħloq l-istess mudell ta' mir-rebaħ l-elezzjoni. Issa kull partit għandu storja tiegħu u mhux kull mudell jiffittja żgħar bħal kappell lil kull partit. Dan mhux one size fits all. Bħala parti mill-istatut tal-Partit Laburista min ikun deputat mexxej ma jistax jikkontesta l-elezzjonijiet ġenerali, ma jistax jingħat l-istess għall-Partit Nazzjonalista e kif aktarx li dawk eletti mhux se jkunu ffukati esklusivament fuq il-bżonnijiet tal-partit. Għandek sitwazzjoni fiha jkollok erba' min-nies l-erba' li huma għandhom il-kostitwenza u l-interessi personali tagħhom. Deputat mexxej viċi kap tal-Parlament li huwa deputat parlamentari, viċi kap tal-partit li huwa deputat parlamentari, segretarju ġenerali li l-Partit Laburista bolih u għamel chief executive loku li ħajkun deputat ukoll parlamentari, ħajkollok ukoll nissigurak minn issa tinħabbarilek issa chief executive officer. Daw sippruvaw jagħmlu l-mudell tal-Partit Laburista. Tony Abela stqar li jaħseb li d-deċiżjoni ta' żewġ viċi kapijiet kienet waħda maġla u li aktar xittieħdet biex jiġu akkomodati ċertu nies. Din kienet deċiżjoni maġla u kultant kien iddubita jekk ittieħditx għal bżonn jew minħabba l-konvenjenza li kellek personalitajiet qawwija li kollha ridu kariga dik li fil-leadership. F'dan il-każ wieħed jista' biss jistenna u jara fiex se tissarraf l-emenda fl-istatut tal-Partit Nazzjonalista.